Tispikka d-daħka fuq fomma iżda fuq kollox id-determinazzjoni li tibqa' mixja l qudiem minkejja d-diffikultajiet kbar li minn żmien għal żmien tiffaċċja. Maxine Bartolo llum għandha 21 sena, iżda meta kellha 4 snin ħakmita kundizzjoni magħrufa bħala alopecia li waslitha biex tilfet xara kollu. Ġiet matul iż-żmien ħabba l-fatt li kont qed ningħata kura ħażina. Issa maż-żmien spiċċajt li ftil-pil ix-xar sewwa u mbagħad maż-żmien b'korsa permilna tal ħażin ukoll biex naqdu l-istorja kollha spiċċajt li ftil-pil ta' ġismi kollu. Tgħid li wara dak li għaddiet minnu ħarset il-qudiem mhux għalija imma għall-ġenituri tagħha. Tantx isni tajt każ miex kont għaddejjin, iktar miex kienu għaddejjin eżempju l-mami u l-pa u hekk ġifieri. Huma tawni l-iktar nis-saħħa li nħares il-qoddim. Waqt li omma Torina l-aħħar troffa xahar li kellha binta flimkien ma' missier it-tifla jirrakkontawna li sallum jagħmlu minn kollox biex jgħinuha. Jixtrula parrokki differenti u kull ma jkollha bżonn dejjem isibhom. L-istess l-arus tagħha Eman illi dejjem jappoġġja. Anke fejn taħdem issib l-appoġġ. Iżda l-iktar li Maxine tiddejjaq minnu huwa l-kliem li weġġa' tan-nies u anke l-ħars. Tappella li żgħażagħ bħala li għaddejjin minn problemi f'ħajjithom sabiex iħarsu l-qudiem. M'għandhomx jagħtu każ xejdu n-nies, x'in-nies flok jgħinu bġieli jitfgħu ħafna iktar lura. Ifhimni jaraw dejjem is-sabiħ tagħhom u mhux l-ikraħ tal-li ġara u jippruvaw jimxu l-qudiem billi ma jippruvaw jevitaw il-problema. Oh, take me back to the start.